Mark Mikallev, direttur eżekuttiv ta' Migrant Report. Lejli tajjeb, Mark. Lejl tajjeb. Is-sera tat-tajba propjament. Jiena dħalt fuq Facebook tiegħek illum sewwa u rajt il-profile picture li hija dwar Aleppo. Hemmhekk għadnet nitkellmu fuq Aleppo wara u anki l-Libja, però hemmhekk qed jiżviluppaw l-affarijiet jidher Aleppo u qed jiżviluppaw għall-ar traġedji, telf ta' ħajjiet, nies jiġu evakwati. Aleppo bażikament inkinset mill-gvern ta' Assad bl-għajnuna tal-gvern Russu. In-narrattiva ta' dil-koalizzjoni hija li qed jiġġieldu terroristi hemmhekk. Parzjalment jista' jkun vera fis-sens li vera l-Free Syrian Army għandha elementi fiha li huma jew kienu allineati mal-Nusra li hija allineata mal-Al-Qaeda u sabaħu dalam insomma. Però hemm patafjun evidenza ġifieri li tindika li uturi biċ-ċar li fil-fatt huma in-nies ta' Aleppo illi qed jiġu fil-mira illi sfaw fil-mira ta' din l-azzjoni. Issa rridu naraw, jien naħseb li bħalissa hemm inkwiet kbir fost kull min josserva x'inhu jiġri li qed naraw ġenoċidju bażikament taħt għajnejna. Però il-komunità internazzjonali s'issa mhux li ħadet azzjoni laqqas. Le, l-komunità internazzjonali bdiet billi ħadet azzjoni illi f'diversi istanzi ta' din l-azzjoni kienet żbaljata, ġifieri jien nissottoskrivi għal kritika lej l-Amerika pereżempju u diversi pajjiżi oħra li deċidew illi jarmaw gruppi Iżlamisti mingħajr ma għamlu due diligence fuq min huma daw il-gruppi Iżlamisti jew ma tawx każ jew ma rridux jagħtu każ min huma eżattament daw il-gruppi Iżlamisti li ħolqot problema ta' terrorizmu. Però issa morna n-naħa l-oħra ġifieri bażikament fej il-komunità internazzjonali konvenjentement injorat kompletament dak li qed jiġri issa f'Aleppo. Dan is-silenzju però huwa ir-rapporti u r-rapporti li jaslu lilna ġifieri huma evidenti ta' x'qed jiġri huwa xi ftit jew sorprendenti li dan is-silenzju s'issa ma tantx qed tingħata attenzjoni. Sorprendenti u mhux. George Osborne mhux kuljum naqbel miegħu, ma llum għal xi ħaġa li qbilt miegħu perfettament ġifieri. Dak li qed jiġri bħalissa f'Aleppo huwa wieħed mill-ħafna sinjali tal-kriżi straordinarja li hemm fil-West, f'dak li konna niddeskrivu bħala l-West, illi u jekk ħan nitkellmu purament mill-lenti Ewropea ġifieri, donnu li fil-kriżijiet fundamentali ġeopolitiċi li għandna madwarna maħniex kapaċi npoġġu bil-qiegħda u naslu soluzzjoni li ta' sens u hija effettiva u nixtieq biex nallaċċar ruħi naqra ma dak li kont qed tiddiskutu qabel. Frankament l-istess is-sitwazzjoni fil-Libja. Jiġifieri ħadd peġir ħafna nara l-Serraġ jiltaqa' mal-Prim Ministru dalgħodu u ovvjament dak li qalu tnejn kien diġeribbli ħafna u paċifiku ħafna. Però ma jindirizzax il-problema fundamentali. Aħna bħalissa għandna partners Ewropej illi mhumiex jiġbdu ħabel wieħed. Illi għandek Franza qed tiġbed ħabel partikolari, għandek l-Italja u pajjiżi oħra tiġbdu ħabel ieħor, għandek l-Ingilterra qiegħda mal-Miżrati flimkien mal-Amerika fil-gwerra kontra Sirtu, dik ovvjament għandha ċertu implikazzjonijiet politiċi. Ġifieri fil-Libja qed niffaċċjaw l-istess problema. Maħniex kapaċi bħala Unjoni Ewropea, ħseb wara bħala komunità internazzjonali ġifieri, illi naraw il-prioritajiet umanitarji l-ewwel qabel kollox, imma wkoll strateġiċi. Nagħmlu pjan u nimxu l-qudiem biex natwaw. Grazzi Mark, ħafna ta' dan l-intervent, il-komplement tas-serra ta' tajb.